Merħba, għad kont tqalleb fil-ħamrija biex tagħmel xi pjanta sabiħa u tiltaqa' mal-insetti qatt ma pretendejt jien kemm jgħaddu minn avventuri dawn sakemm rajt il-ktieb Sperillu u l-Gazzetta Ħamrija, kitba ta' Natasha Turner b'illustrazzjonijiet ta' Cynthia Saliba, pubblikazzjoni ta' Farraxa. Il-kontributuri tal-Gazzetta Ħamrija. Nota minn Kolina, in-Nanna Kola. Jien Nanna Kola jisim Nikolina. Ninsab kuntenta ħafna li ser nibda naħdem ma' din il-gazzetta għax nemmen li tista' tagħmel ħafna ġid. Biex tkunu tafu ftit dwar l-ispeċi tagħna, ħajkolli ngħidilkom żewġ sigriti dwar in-Nanna Koli. Għalkemm bosta kreaturi jarawna sbieħ, ftit jafu li aħna għandna toma ħażina ħafna u dan biex ħadd ma jazzarda jkollna. Mhux l-ewwel darba li xi jasfur belani u reġa' beżaqni lura għax ma felaħx għat-toma ħażina tiegħi. Barra minn hekk aħna atturi tajbin ħafna u allura meta naraw li xi ħadd se jaqbadna, ninstabtu mal-art u nagħmlu ta' birruħna l-mejtin. Min irid jikol insett mejjed jew jinten. Intelligenti hux. Xogħli fil-gazzetta se jkun li nwaħħal il-paġni ma' xulxin li se jkunu magħmula mill-weraq. Aktar mal-gazzetta timtela, aktar ikolli weraq xi nwaħħal. Ix-xogħol inħobbu, jiġifieri nittama li l-gazzetta tkun dejjem mimlija daqs bajda. Nota minant Paparazzu, il-ġurat. Jien ġurat u se nkun il-fotografu tal-gazzetta. Taħdem miegħi ser ikolli l-spjuna d-dubbina. Spjuna hija aġenta sigrita tajba ħafna. Jiġifieri għasbuha darbtejn jekk tkunu stamlu xi ħaġa ħażina, għax malajr tispiċċaw fil-gazzetta bla ħsieb. Lili jsibuni bħala l-ġurat tar-raba għax inkun ħafna fil-kampanja imma b'dil-kariga l-ġdida ta' fotografu ser immur kull fejn hemm bżonn. Mela isimgħu minni u żommu dejjem tbissima fuq xuftejkom ħalli jekk neħdulkom ritratt tal-arrieda tiġu tajbin żgur. Id-bissima hija l-isbaħ ħaġa fil-ħajja. Nota minant spjuna, id-dubbina. Jiena dubbina naqram daqsa imma xorta se jkun diffiċli biex tarawni waqt li nkun fuq xogħli għax rajt ħafna kodba dwar ix-xogħol tal-aġenti sigriti u allura tallimt kif nistaħba sew. Ninsab eċitata ħafna għal dan ix-xogħol ġdid għax naf fiċ-ċert li se jkolli ħafna avventuri interessanti. Ġejja mill-familja tad-dubbin tal-laħam u jgħidulna hekk għax inkunu ħafna fuq affarijiet organiċi li jkunu qed jitħassru. Ta' min ikun jaf li l-iktar li nħobbu inbidu huwa fuq l-ikel. Jiġifieri jekk ma tridux tiklu il-bajt tagħna, ħudu ħsieb l-ikel sew. Nota minant Nusa, in-Nemusa. Jien Nemusa u se nkun qed naħdem ukoll bħala aġenta segreta. Jien spjuna diġà bdejna nduru u naslu għal kull tip ta' informazzjoni li tista' tkun interessanti u utli għal qarrejja. Nota minant Xatu, ix-xatt. Jien xatt u flimkien ma' sħabi se nkunu l-messaġġiera tal-gazzetta. Jien ma tantx inħobb nitkellem ħafna fuq innifsi, imma kulħadd jaf li malli nikber insir farfett. Ġisem ix-xatt huwa maqsum fi 13 il-biċċa. Aħna għandna par għajnejn imma ġa kull waħda għandna ħafna għajnejn żgħar. Bħala saqajn, propjament għandna 6 u l-bqija magħrufin bħala saqajn folots. Tgħid għalhekk ġejt imlaqħam saqajmu. Alla ħares kelli bżonn il-beż żarbun għax ara kieku xi spiża jkolli. Nota minant Mazzarellu, il-Mazzarell. Jien Mazzarell u l-kulur tiegħi huwa aħmar, kbir 40 millimetru u għandi zaqqi, irqiqa u tawalija. Inħobb intir fit-tul, jiġifieri se nieħu gost ħafna nagħmlu x-xogħol ta' pustier. Ninsab kuntent li minn mindu sirt parti minn dan it-tim għamilt ħafna ħbieb ġodda. Fejn tarawni, waqfuni ħalli nsir ħabib tagħkom ukoll. U jekk m'għandkomx gazzetta, nagħtikom waħda jien. Min jafu x'avventuri se jkun hemm bejn dawn l-insetti Halloween. U tgħid se jkun hemm xi ħadd mill-bnedmin jgħinhom. Jekk għandkom kurżità daqsi,
Morru iġru u waqraw dal-ktieb. Saħħa!